Tani żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Idnu beva l-eden għal-ed bib il-ġenna mil-ġdid ftaħ, tal-mulejja u nil-qaddejja l-għadu tana jien it-tirbat. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Bil-mulej jiftħulu qalbhom intejdilna minnu fih, ħalli fina Kristu jisħaltan ferħu paċi jimtlew bih. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Iżisħu tinixxiqilkom l-għodwa tajba, illum is-6 ta' Deċembru nagħmlu l-festa ta' qaddejs interessanti ħafna San Nikola Isqof. Ħanisimgħu ftejt fuq ħajtu. San Nikola kien Isqof ta' Mira f'Liċja, illum it-Turkija. Ħasem fil-Konċilju ta' Niċea kontra l-Arjani li kienu jiġħdu li Ġesu huwa Alla. Miet għal nofs is-seklu 4, jiġifieri s-sena 350 ben wieħed ieħor, u meqjum fil-Knisja kollha l-aktar mis-seklu 10 l-hawn. Il-fdalijiet tiegħu jinsabu f'Bari, l-Italja. Dan huwa qaddis interessanti ħafna għaliex x'aktarx u x'hekk il-figura tal-Father Christmas oriġinat minnu. Il-Father Christmas kif taraw libes jisu Isqof u xek bil-mitra fl-asru libes l-aħmar, għaliex għax dal-qaddejs kien iħobb jgħid li kif Alla fil-miliet tagħna l-ikbar rigal lill-Ibnu Ġesu, hekk aħna naħsbu fil-foqra u kien iqassam ħafna karità lil foqra b'mod speċjali fil-miliet. Għalhekk anke l-oriġini li aħna nagħtu r-rigali fil-miliet hemm min jgħid li ġejja minn dan il-qaddejs u xek jalla ta' bilħaq nkunu kapaċi impoġġu t-toma ta' Alla f'dak li nagħmlu f'dan iż-żmien qaddejs għax inkella isir kollox materjalista. Eżis ħutijjew f'dan iż-żmien għażejs fil-waqt li ħaġa sabiħa li nixtru rigali, nagħtuhom da' sens spiritwali li tuhom dal-qaddejs u xek li r-rigali nagħtuhom biex niftakru li Alla tagħna l-ikbar rigal lill-Ibnu Ġesu. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija Eżis ħuti billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Marija u l-mejtin kollha tal-familja Muscat. Nitolbu. Miċ-ċokun tagħna mulej, nitolbu l-ħniena tiegħek biex bit-talb tal-Isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrejb u tmexxina bla tfixkejl lejn is-salvazzjoni b'Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar u dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin miswiet
u dlam għajnejn il-omja jaraw u l-msejknejn jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost id-nedmejn jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Izrael. Għax it-tiran għab u l-insolenti intemm u tqaċtu daw kollha li jfittxu id-newwa li jwaqqaw il-ħtija fuq ħaddieħor u jonżbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġust tal-kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abraham lid-dar ta' Ġakob ma jistħejx aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu iqazzu ismi, iqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżgħu minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jiżbaljaw fruħhom jiksbu id-den u dawk li jgemmgmu jiksbu it-talim. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej u il-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda mfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni miegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ġej uħorġu il-qaħ u id-dawl tad-dinja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm, marru ħdejh żewġ omja jgħidu bin David, ħenna għalina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom temmnu intom li jien nista' nagħmel dan. Qalulu, iva mulej, imbagħad messilhom għajnejhom u qal, mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bisħieħ u qalilhom, qisu li ħadd ma jsir jaf dan, iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kemm hu faċli jeżisħuti għal bniedem fis-sitwazzjoni li nsabu fiha aħna meta għal grazzja t'Alla nistgħu ngħidu xi ftit jew wisq ma jonqosna xejn fejn jidħlu l-affarijiet materjali biex ngħidu hekk u x'hekk. Li jibda jħossu kif ngħidu autosuffiċjenti. U x'hekk jibda jħossu li għandu kollox, jibda jħossu li u x'hekk donnu ma jonqsu xejn, jibda jħossu mbagħad li m'għandu bżonn ħadd u tidħol it-tentazzjoni wkoll li jibda jħossu laqqas Alla m'għandu bżonn. Ma ngħidux f'homna u forsi laqqas naħsbuha. Imma donnu l-mod kif ngħixu hekk jibda juri u x'hekk. Nibdew inħossuna m'għandna bżonn ħadd u xejn. U t-tentazzjoni tidħol tinħossuna laqqas għandna bżonn Alla. U xi żball kbir inkunu nagħmlu eżisħut. Inkunu sirna nixbħu dawn iż-żewġ omja. Dawn kienu omja fiżikament, imma aħna nsiru omja spiritwalment. Ngħiduha u x'hekk min jaf kemm ngħidu. Il-flus mhumiex kollox u l-ġid tad-dinja ma jimlilekx qalbek min jaf kemm ngħiduha. Imma fil-fatt fil-ħajja forsi mhux hekk nkunu ngħixu, mhux hekk nkunu naħsbu.
jew fis-subkonxju tagħna kif jgħidulna llum ikonna xi ħaġa oħra differenti u x'hekk eżis ħuti. U allura ma' dawn l-omja dan l-avvent irid jenna nintebħu l-aħna omja, eżis ħuti. Nintebħu l-aħna omja għaliex ħsibna waqajna t-tentazzjoni li naħsbu li l-ġid tad-dinja jagħtina kollox, jagħtina kull ma għandna bżonn. Naħsbu li m'għandna bżonn ħadd u xejn, eżis ħuti. U għalhekk l-avvent irid jiftħilna għajnejna. Irid iwassalna biex nintebħu bħal dawn l-omja l-aħna omja. U nħarsu lejn Ġesu ngħidulu bin David ħenna għalina. Bin David ħenna għalina. Xi żbar kbir waqajna fih. Waqajna f'lama. Lama li jfisser u xek dan lamat li iwassalna biex naħsbu li m'għandniex bżonn ta' Ġesu. Alla ħares qatt u xek. U s-soċjetà tagħna ħafna drabi hemm waqt tħoss li m'għandix bżonn Alla, tħoss li m'għandix bżonn ta' Ġesu, eżis ħuti. Ejjew nitolbu biex dan l-avvent jiftħilna għajnejna, eżis ħuti, wassalna biex nifhmu li lil Ġesu għandna bżonnu kejf. Li mingħajr Ġesu nispiċċaw ngħixu ħajja vojta. Il-bwiet mimlija imma qalbna vojta, eżis ħuti. Il-bwiet mimlija imma qalbna vojta. U l-qalb vojta hija tfisser twassalna biex ngħixu ħajja bla sens. Ħajja li ma tagħmilx sens, eżis ħuti. U għalhekk jalla ma dawn l-omja lil Ġesu li jgħidilna temnu li jien nista' nagħmel dan, temnu li nista' niftħilkom għajnejkom. Temnu li jintkom għandkom bżonni qed jgħidilna Ġesu. Dik hija l-vera fidita. L-avvent irid mill-ġdid inissel fina x-xewqa tal-mulej. L-avvent mill-ġdid inissel fina x-xewqa li qalbna nagħmluha maxtura biex Ġesu jkun jista' jitwieled ġo fija, eżis ħuti. U għalhekk il-mistoqsija importanti, jiena nħoss il-bżonn ta' Ġesu jew le? Ma naħduhiex l-għajtlita, ma nweġbux f'sekonda, ma nirriflettu fil-fond fija. Jien fil-ħajja tiegħi ta' kuljum, x'in noħroġ fit-triq u x'ħin ngħix il-ħajja tiegħi ta' kuljum. Kemm qed inħoss il-bżonn ta' Ġesu, kemm qed nirrifletti fuq minnu Ġesu għalija. Kemm ta' bilħaq jidħol Ġesu fid-deċiżjonijiet tiegħi f'dak li nagħmel, eżis ħuti. Jalla u xekk ma dawn l-omja ngħidulu iva mulej, jien għandi bżonnok, mulej jiftaħ li għajnejja, mulej jurini ta' bilħaq xem f'qalbi, mulej jenna ħa nixtieqek. Biex mill-Ġesu jkun jista' jgħidilna mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. Għaliex eżis ħuti hemm xi ħaġa li neħduha ħafna for granted aħna, il-libertà tagħna. Santu Wistin jgħidilna dak li ħalqek mingħajrek ma jistax isalvak mingħajrek. Mela Alla ma jitolbokx il-permess biex joħolqok meta nitnistu fil-ġuf tal-om tagħna, Alla joħloq ir-ruħ bat ta' mħabba kbira, joħloq ir-ruħ tagħna u aħna bdejna neżistu. Per issa biex isalvana biex aħna nidħlu eżis ħuti fil-ħajja ta' dejjem minn din l-art. U għandu bżonn il-permess tagħna. U xek, bil-libertà aħna rridu ngħidulu mulej iva. Ħafna bnedmin jgħidulu le, forsi ma jgħidulux b'fommhom imma bil-mod kif jgħixu. Jgħidulu le Alla aħna ma rridux ikollna bżonnok, ma rridux tidħol f'ħajjitna, jien u int se nagħmlu. U għalhekk il-bżonn tal-avvent, il-bżonn tal-avvent ifisser mill-ġdejt li jien il-mulej ngħidu iva mulej jien għandi bżonnok, ġej il-mulej iva mulej għandi bżonnok. Ej jidħol f'ħajti, ej jibdilli ħajti, ej ressaqni lejk, ej ħan intebaħ li għandi bżonn li mħabba tiegħek, ej ħan intebaħ li għandna bżonn li mħabba ta' xulxejn. Kemm hu iblaħ il-bniedem li jaħseb li m'għandu bżonn ħadd, kemm hu egoist u magħluq fih innifsu, imbagħad tibda dieħla l-loneliness u d-dwejjaq u x'hekk. Eżis ħuti aħna għandna bżonn xulxejn, għandna bżonn li mħabba ta' xulxejn, għandna bżonn inħobbu lil xulxejn. M'hemmx ħajja ta' nisrani veru, ta' bniedem veru, mingħajr ir-rispett u l-imħabba ta' xulxejn u l-għaqda flimkien. U dan li ġie wassilna Ġesu, dak li għandna bżonn. Ġesu fl-aħħar jgħidilhom qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan kif tista' bniedem li ftaħtlu għajnejh mill-lama iżomma fih innifsu. Hekk ukoll aħna kien nistaqgħu ta' bil-ħaq ma' Ġesu tant nintlew b'ferħ li ma nkunux nistgħu nżommu ħalina dal-ferħ. Nsiru messaġġiera tal-aħbar it-tajba, pellegrini tat-tama, kif iżejħilna biex inkunu l-Papa u x'hekk. Fis-sejħa li qed jagħmlilna
għal dan iż-żmien tal-ġublew li daqt jibda Alla jrid. Ejjew nitolbuh bil-qalb biex bħal l-isqu f'San Nikola inkunu ta' bilħaq messaġġiera tat-tama bil-ferħ tagħna u bl-imħabba tagħna lejn xulxejn billi mhux biss niftħu qalbna aħna l Ġesu imma nagħmlu ħriditna kollha biex kull min niltaqgħu miegħu jiltaqa' ma' Ġesu wkoll, jiftaħ qalbu għal Ġesu biex l-imħabba s-saltan kull fejn inkunu. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. F'dawn il-ġranet li fihom bħeġġa kbira qed inħejju ruħna għal miġġa ta' Ġesu fostna fil-miliet, nitolbu l-Alla biex bit-talb ta' San Nikola jaħlisna minn kull tiġrejb u jmexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn rajja qaddisa li bħal San Nikola ikunu kollox għal kulħadd ħajjirbħu l-ħafna għal Kristu. Nitolbu, ismana, ħares il-poplu tiegħek illum minn kull tagħlim qarrieqi li qed ijeddet il-fidi nisranija kif ħarist l-insara ta' żmien San Nikola u żammejthom sħaħ fil-fidi li Ġesu huwa Alla. Nitolbu, ismana. Alla rbiħ ta' ħutna li qegħdin noffru da' s-sagrifiċċju tal-quddies għalihom u ħutna l-mejtin kollha biex il-fidwa sħiħa fir-ruħ u l-ġisem jaslu fis-saltna tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek ħanibqgħu dejjem b'nożżu il-fidi nisranija li b'tant ħeġġa San Nikola għallem tul ħajtu kollha. Nitolbu. Għamel li l-imnektejn u l-imġarbejn ta' żminijietna isibu dak il-faraġġ u dik l-għajnuna li San Nikola kellu għall-imsejknejn u l-foqra ta' żmienu. Nitolbu. Ħalli nitolbu bil-qalb ukoll iżisħuti għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, għal dawk li forsi għaddej minn xi żmien mudlam fil-ħajja, mart mentali jew xi problemi oħra fil-familja jew personali. Nixtieq nitlob minn qalbi mulej nafdaw dat-talb tagħna fidejk għal paċi fid-dinja biex dan iż-żmien għażejs li iġib il-paċi hemm fejn hemm il-gwerra, l-ġlied, l-inġustizzji, hemm fejn hemm il-mewt iġib il-ħajja. Int mulej Ġesu li inti s-sitt tal-ħajja u l-prinċep tal-paċi. Nitolbuk mulej biex il-ġublew u l-vista pastorali fid-djoċesi tagħna ikunu iġibu xita ta' grazzi mis-sema fuq id-djoċesi tagħna u fid-dinja kollha. Ejjew iżisħuti. Nitolbu kollha x-xita, hekk ix-xita li nirringrazzjaw il-mulej tax-xita li bagħtilna ma fadlilna bżonn ħafna xita. Mulej nafdaw dit-talba tagħna, dat-talbit tagħna f'idejn l-om tagħna tas-sema. Ejjew fiskiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. Mulej Alla li tista' kollox il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem faqda sħiħa miegħek bil-ħidma ta' dawk li inti ssejjaħ biex bħal San Nikola ikunu r-rajja u għassiesa ta' ruħna bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamil jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu siedna. Ilmu lej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġit għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Nikola, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li uxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin noffru dil-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Marija u l-mejtin kollha tal-familja Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. San Nikola bħajtu jgħallimna xi ħaġa sabiħa immens, eżis ħuti.
li l-imħabba abbundanti bla limitu li Alla jatina ma nistgħux inżommu għalina, inkella nitilfu kollox aħna. Imma l-imħabba li jatina Alla tittgħaddi minna u tibqa' sejra għand ħafna oħrajn. Hekk għamel San Nikola. Jalla aħna niftakru f'dan il-messaġġ tant sabiħ f'dan żmien għażejs. U f'dan iż-żmien għażejs ta' rigali u ikliet niftakru wkoll min forsi ma jistax jiċċelebra f'dawk li huma neqsin minn kollox biex ta' bilħaq l-imħabba t'Alla permezz tagħna tasal għand ħafna oħrajn. Ejjew ngħidu dit-talba għażiża tal-missierna li turina l-aħnaħwa anke l-foqra u maħutna u rridu naħsbu fihom. Ngħidu bil-qalb: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lienna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha b'ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawarx. Jitrone ta' sema ħalli u ejja ammar fina biex teret la duħajjen li darba daħaqina. Ejja mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawarx. Għaxruħna titniet bħal-arta li kaċċana, ċibilna l-paċi miet biex ferħanin tarana. Ejja mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawarx.
flok maxtura trigges lil-qalbna ħejjejlilek u sħana tali meħabba flok ħriqi lestejnilek. Ejja, ejja mulej, ejja l-għaddumx, ejja mulej, ejja la tiddawarx. ħanejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti għal din l-Ewkaristija u bil-wieqfa llum il-ġimgħa. Hekk niftakru f'Ġesu msalla pavolja f'da żmien tal-Avvent. Inselmulu l-Ġesu msalla għalina ngħidu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajjixna bil-ġisem qaddejs u d-demm għażiż ta' ibnek għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Llum jew koll ewwel ġimgħa tax-xahar Jeżisħut inħeġġeġ lil kulħadd biex min jista' jieħu sehem fil-quddiesa, ħeġġu oħrajn jieħdu sehem fil-quddiesa u tqarbina anke forsi l-qrara tal-ewwel ġimgħa tax-xahar u x'hekk tajjeb nerġgħu nidħlu ma ninsewhomx dawn it-tradizzjonijiet tant sbieħ li kellna. U ovvjament ftit ħin ta' adorazzjoni Jeżisħuti fil-parroċċi tagħna ikun hemm l-adorazzjoni kemm ħaġa sabiħa li nsibu dak il-ftit ħin ta' intimità ma' Ġesu. U ħanejdu tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar Jeżisħuti nofruhom biex dan iż-żmien għażejs waqt inkunu nixtru rigali u naħsbu f'affarijiet materjali ma ninsewx ukoll li dan huwa żmien ta' grazzja, huwa żmien ta' karità, naħsbu wkoll f'dak li hu inqas ix-xhur jagħti minnha. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.